Sa minn xkunitu kienet toġbu l-ħajja militari. Beda l-ħajja tax-xogħol bħala mekkanik, iżda madwar sentin ilu applika bħala uffiċjal mal-armata u daħal. Illum għandu 20 sena u ftit ilu attenda l-taħriġ fl-Akkademja ta' Sandhurst fl-Ingilterra fejn għamel 44 ġimgħa. Il-training huwa vast, ġifieri inti jkollok physical training li huwa normali li wieħed jistenna minn kull soldat. U mbagħad ikollok eżerċizzji rurali ngħidulhom aħna fejn inti torqod barra ma tikol ikel bnin u ikel sħun, ġifieri ikel li jkun ġo pakkett ngħidulu aħna ngħidulhom minn mariż, torqod barra kifett u ma tinħassix ovvjament għax ma jkollokx il-faċilitajiet bħalma wieħed ikollu d-dar. Fit-tmiem it-taħriġ, l-aqwa kadett internazzjonali li jkun ġab l-iktar marki matul l-44 ġimgħa li jdumu hemm, jingħata onur speċjali internazzjonali. Il-marki jingħataw fuq 3 aspetti: studji militari, prattika u akkademja. Ix-xabla tal-onur ħada Kiron Aksisa. L-award huwa onur kbir li kelli ċans wara kollox nirrappreżenta l-Forzi Armati u kif ukoll nirrappreżenta l-pajjiżi. Huwa onur għalina għaliex nistgħu nuru li aħna bħala Forzi Armati nistgħu nibagħtu kadetti ta' ċertu kalibru u kif ukoll inlaħqu ma' pajjiżi oħrajn f'kull aspett ta' militar. Bħal Kiron jitilgħu bosta uffiċjali militari oħra sabiex jagħmlu t-taħriġ. Uħud minnhom jagħmlu korsijiet iqsar imma aktar speċjalizzati. Kif għamel is-Surgeon Captain Dr. Charles Farrugia. Sentejn ilu Farrugia kien jaħdem bħala tabib fl-emerġenza u mbagħad daħal fil-militar. Indirizzat għalina li huwa Professional Qualified Officers, illi bażikament jiena iktar milli għandi bżonn inkun naf eżatt kif nagħmel section attack, iktar nkun naf kif jisu jaħdem biex jiena niffamiljarizza ruħi iktar mal-ambjent militari, għax inti probabbli xorta meta jekk tiġi deployed xorta tagħmel xogħolok bħala tabib, imma laqqas tkun taf ishom kif jaħdmu l-affarijiet. Għal l-esperjenza nitu ħafna li xmeta ġilura seta' jifhem aktar lis-soldati.